L-Awditur Ġenerali Charles Degwara deskriva laqgħa delegazzjoni għolja Libjana bħala l-bidu ta' kapitlu importanti fil-kooperazzjoni bejn l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ta' Malta u l-Buro tal-Awditjar Libjan. Id-delegazzjoni Libjana kienet immexxija mill-President tal-Buro Khaled Chakchak. Matul il-laqgħa kienu diskussi modi kif iż-żewġ istituzzjonijiet jistgħu jsaħħu l-kollaborazzjoni fil-verifika tas-settur pubbliku fosthom permezz tal-iskambju tal-għarfien, il-metodoloġiji tal-awditjar u l-aħjar prattiċi. F'kummenti lil TVM News is-Sur Degwara qal li taħdidiet ifokaw ukoll fuq kif jistgħu jissaħħu l-evalwazzjoni u l-monitoraġġ tal-fondi pubbliċi, il-governanza u l-effiċjenza tal-operat. Kif jintużaw il-fondi, kif it-tħul ta' gvern jiġi massimizzat, huma għadhom jibdew għax is-sistema politika tagħhom inbidlet radikalment dara ħażmin. Jiġifieri aħna għandna vantaġġ għandna inna nsaħħu l-istrutturi tagħna. Biss ma jfissirx li ma nistgħux naħdu flimkien u nitalmu minn xulxin. Finalment aħna audit offices għandhom u jsegwu dak jgħidulhom International Auditing Standards. Il-President tal-Buro tal-Awditjar Libjan qal li l-verifika indipendenti tan-nefqa pubblika hija essenzjali għall-istabbiltà ekonomika. Qal li l-kooperazzjoni ma' Malta mistennija tiffoka wkoll fuq it-tranzizzjoni diġitali, l-intelligenza artifiċjali u l-investigazzjonijiet tal-awditjar. We are going to focus on, our cooperation with the Maltese Audit Office regarding the IT transition and the usage of AI, artificial intelligence. وأيضا إجراء عمليات رقابة خاصة. And doing special audit investigations or special audit assignments. Iż-żewġ istituzzjonijiet esploraw ukoll kooperazzjoni fit-tisjieħ ta' riżorsi umani u teknoloġiċi u inizjattivi li jgħinu biex ikomplu jiżviluppaw il-ħiliet u l-standards professjonali tagħhom.